ġi adġudikat il-kuntratt ta' apparat mediku li jiswa aktar minn 3 miljon euro li se jissarraf f'tagħmir ġdid tal-Bank tad-Demm u se jwassal biex fix-xhur li ġejjin aktar nies ikunu jistgħu jagħtu d-demm. L-apparat tal-aħħar teknoloġija magħruf bħala net testing li mistenni jasal f'pajjiżna 8 ġimgħat oħra janalizza u jaqbad kull tip ta' kundizzjoni li donatur jista' jkollu. It-tabiba tal-Bank Nazzjonali tad-Demm Dr. Denise Borċa Aquilina spiegat li dan l-apparat huwa aktar sensittiv u avvanzat mit-testijiet li jsiru llum u bi jaħseb tiġi eliminata l-problema ta' donaturi li ma jkunux jistgħu jagħtu d-demm għaliex isifru f'ċertu pajjiżi. Fis-sajf ikollna ħafna deferrals ngħidulhom ma nħallux id-nies jagħtu għax ikunu marru ċertu postijiet bħala holidays imorru, imma hemm xi ħaġa jgħidula West Nile virus li bħalissa ma nħalluhomx jagħtu d-demm minħabba fiha. Imma b'dan it-tagħmir inkunu nistgħu nittestjaw. Għal-ewwel darba, grazzi għal dan l-apparat, persuni omosessuali wkoll se jkunu jistgħu jagħtu d-demm, ġala darba ma jkollhomx jaqsmu marġiel oħra għal ammont ta' xhur. Bħalissa hija qed blanket statement u dawn in-nies ma jkunux jistgħu jagħtu d-demm. B'dan it-tagħmir peress li aktar sensittiv, ma xorta jkun hemm ċertu terms and conditions, imma ikunu jistgħu jagħtu d-demm għax nafu li nistgħu naqbdu l-affarijiet iktar malajr. Id-deputat Prim-Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn fakkar li b'dan l-investiment se titwettaq wiegħda elettorali oħra tal-Gvern. Dan l-apparat li qegħdin indaħlu li se ġie ġudikatu li aktar tard din is-sena ħajkun sar it-tagħmir ħajkun sar it-taħriġ fuq u jkun qiegħed u jibda jintuża. Ħanwessaw in-nies li jistgħu jagħtu d-demm, ħankun hemm aktar nies li jistgħu jsiru donaturi tad-demm. Inkluż nies li jkunu barra l-pajjiż f'ċertu pajjiżi, inkluż irġieli li jkollhom relazzjoni sesswali ma' irġiel oħra anke wara ftit xhur. U dak ifisser li allura jkollna aktar availability ta' demm, iżjed ma jgħaddi żmien iżjed qed ikollna bżonn demm, imma wkoll dak li jkun ħajkun jista' wkoll jagħti d-demm. Intant, fl-aħħar 10 tiegħem minn kejjel Maltem kbir li ħakem lil pajjiżna aktar minn 980 persuna wiġbu għassejħiet li saru mill-Bank tad-Demm. Iżda minkejja dan, ir-riserva baxxa ta' demm ta' tip O positive għadha qed tippersisti. Għal daqstant, il-Bank tad-Demm appella għal aktar donazzjonijiet tad-demm, speċjalment ta' tip O positive. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.